F'Ħalaxa l-Enemalta qed tikkummissjona substation ġdida bilan li ttejjeb il-kwalità tas-servizz lill-klijenti f'żona f'din il-lokalità billi tnaqqas il-possibilità ta' qtuħ ta' elettriku u ssaħħaħ l-istabilità tal-provvista. Fi żjara lix-xogħlijiet, iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Enemalta, Ryan Fava, spjega lill-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli li din is-sena il-kumpanija diġà kkummissjonat 47 substation ġdida. Kompla jgħid li dan l-ammont ifisser li 3 xhur bogħod mit-tmiem tas-sena diġà nqabżu l-miri infassla għall-2025. Dawn is-substations l-użu tagħhom huwa billi tejjeb il-voltaġġ fiż-żona, apparti hekk il-panelli solari li jkunu qed jipproduċu jkunu qed jitfgħu fin-netwerk ikun iktar faċli biex dawn is-substations ikunu jistgħu jintegraw l-istess panelli solari rinnovabbli man-netwerk tagħna. L-Inġinier Fava qal li dan ix-xogħol huwa parti mill-istrateġija biex tkompli tissaħħaħ is-sistema tad-distribuzzjoni tal-elettriku madwar il-pajjiż b'mod li s-sistema tibqa' affidabbli, reżiljenti u kapaċi tlaħħaq mad-domanda li dejjem qed tkompli tikber. Spjega li ħidmiet oħra biex jintlaħaq dan lan jinvolvu t-tisħiħ tal-cables tal-medium u l-high voltage u investiment f'ċentri ta' distribuzzjoni bħal dawk li qed jinbnew ġodda fin-Naxxar u s-Siġġiewi u tkabbir ta' oħrajn. Il-Ministru Mirjam Dalli qalet li dawn l-investimenti jissarfu ftitib fil-kwalità tas-servizz għall-familji u n-negozji u jpoġġu l-pedamenti biex jintlaħqu l-isfidi ta' għada fosthom l-integrazzjoni ta' aktar enerġija rinnovabbli.